Il-Maltin xi preferu? Il-ħin tas-sajf jew tax-xitwa? Ir-risposta ser tkun qed taslinna ftit tal-jiem oħra wara li l-Gvern nieda konsultazzjoni pubblika bil-għan li tiddetermina xi preferi l-poplu Malti. Dan wara li l-Kummissjoni Ewropea bdiet tikkonsidra li żżomm ħin wieħed għas-sena kollha wara li studju mill-Kummissjoni stess wera li aktar minn 4,500,000 ruħ fl-Unjoni Ewropea jippreferu li ma jibqgħux dawru l-arloġġ darbtej fis-sena. Bekk issa l-istati membri tal-Unjoni Ewropea huma fid-dmir li jsemmgħu leħen il-poplu tagħhom dwar il-ħin preferut. Fit-tnedija tal-konsultazzjoni pubblika, il-Ministru għall-Affarijiet Ewropej, Helen Nadalli, spjegat li l-preferenza tal-pajjiż ma titħolx fis-seħħ jekk ma tiksibx il-maġġoranza għall-istati membri oħra tal-Unjoni Ewropea. Dinna mhijiex deċiżjoni li ħadd ittieħed b'unanimità. Ġifiri, jekk ikun hemm pajjiż ma jaqbilx din ma ssirx, imma din sa ssir bil-maġġoranza. Ġifiri, jekk il-maġġoranza tal-pajjiżi jridu li l-ħin jibqa dejjem l-istess u ma jinbidilx, tinbidel id-direttiva b'dan il-mod. Fl-istudju mill-Kummissjoni Ewropea, 54% tal-Maltin li ħadu sehem għażl ma jibqgħux idawru l-arloġġ. Dwar din il-proposta, Kruta One News irħiel għalejn il-Belt u staqsa xi preferu l-Maltin. Nibqgħu l-istess. Is-sena kollha. Għalfejn ma taħseb hekk l-aħjar. Mhux ma tagħmilx sensu li tbiddel. Ifhem mhux jistax differenza iktar għax il-ħin tal-quddiem iktar tgħinek matul il-ġurnata biex taħsel il-ħwejjeġ u hekk imma l-bqija ma tagħmilx taffettwani. Frankament jiena jekk inżommuha personalment naqbel magħha. Il-ħin tas-sajf sabiħ fis-sajf, imma l-ħin tax-xitwa sabiħ ukoll għax ix-xitwa ġabra hu. Min-naħa l-oħra kien hemm dawk li preferu l-ħin tas-sajf minħabba l-effiċjenza li ġġib magħha ġurnata itwal. Dipendi hu ma tantx tagħmel li differenza lili, imma tista' tagħmel sens għall-effiċjenza ekonomika naħseb jien hu. Naqbrax naħseb illi hija xi ħaġa sabiħa fl-aħħar mill-aħħar li jibqa' ħin dejjem l-istess. Aħna li aħna bil-ħwienet ngħid nalqa' fis-seba' l-menu hemm dik innaqa dawn li tmur tieħu pjaċir, mur ċimkien. Mhux dik kienet tiswa ħafna sija. Din il-konsultazzjoni ser tibda llum fuq pjattaforma online tal-Ministeru għall-Affarijiet Ewropej u tagħlaq bid-dialogu mal-imsieħba soċjali u l-pubbliku it-2 l-1 ta' Ottubru.